Sinjuri, nselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm huwa il-vjaġġ għall-Istrina li ssir l-għada tal-Milied fis-26 ta' Deċembru. Kull sena ssir din il-Festa Nazzjonali ta' Mħabba u għalhekk jiena bħala Kuxjenza dejjem inkun parti minn dan il-vjaġġ. Issa diġà qegħdin taraw il-billboards kullimkien u l-kampanji u l-klips fuq it-televiżjoni, però importanti li tifhmu għala ssir l-Istrina mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund taħt il-kappa tal-Presidenta Malta Miriam Spiteri De Bono. U miegħi għandi żewġ stejjer kif ukoll il-persuna li għal tant snin assistit pazjenti u għadha bqal kbira l-Claire Mikallef Pulel li tant mijiet ta' pazjenti jafu x'issarraf għax-xogħol kbir li tagħmel. Ħanibda bl-ewwel storja. Dejja għandi lil Tanja Muscat li qagħdet tinqala mill-Arpa Għawdex, grazzi li ġejt. Tanja għandha storja, għandha om terba' tfal, però ir-raba' Wilt li għad għandu sentej, Ryan, sfortunatament meta kont tqila inti kellek tmur tiġri l-Ingilterra biex issalvaħ minħabba problemi f'qalbu. Tgħidli naqra x'kien ġara eżatt dak iż-żmien. Meta kont pregnant ila ta' xi 30 weeks jisu qalli professur qalli dal-baby kif twieled Malta ma jagħmilx sa Londra fl-ajruplan, qalu li aħjar tmur Londra twellet il-baby hemm u bdejna l-vjaġġ tagħna hemm lejn Londra. U kont qed tgħidli li inti meta tlajt Londra telaf ftit it-tifel il-kbir miegħek, imma wara ġimgħa kellu jinżel. Kellu jinżel għax ġie homesick u nżil tant is-sorrijiet, noqgħod tant is-sorrijiet. Għax ir-raġel u t-tfal l-oħra kellu joqgħod magħhom mhux ma kellekx qrid ikompli bix-xogħol. Ġifieri mhux tal-li tbatija inti tqila ma tafx ħajġri mill-wilt li għandek ġo fik, tal-li kont qiegħda waħdek milli ma tbatija d-dejt, Tanja. Tbatija kbira aktar mentalment, għax veru fiżikament kien jgħinuni s-sorrijiet u kont isib l-għanula minn pazjenti oħra, però mentalment moħħni d-dar fit-tfal l-oħra, moħħni Londra fil-baby u x'ħajtwieled ħajja u ħajtwieled u jmut, ma nafsa jiġri u ma nafsa jiġri. Dik. Meta tiftakar, Tanja, forsi anke reġija tella xi ritratti li jogħġbok it-tieni ta' Ryan. Din it-tbatija meta nieħdok ftit lura, ġifieri inti tlaqt Malta, tlaqt minn Għawdex, tlaqt il-familja tliet tfal ħallejthom warajk. Ma tafx ħajjiġri bit-tarbija, jekk hux ħajtwieled ħajja u mejsa ħansitrat li jagħmlulu anke l-griżma il-patrijiet u x'vera. X'tiftakar dak iż-żmien hekk waħdek hemm f'Londra għas tafx ħajja u vulnerabbli ħafna għax meta tkun pregnant ilha iktar tkun vulnerabbli. Naf imur appuntamenti, niġri bih l-isptaru u daqqa jgħidu li ħaġa u daqqa jgħidu li oħra. Ma nafx kont jisni mitlufa. Veru kien noqgħod ma' sisters, però ma nafsa jiġri, ma tkunx tafsa jiġri. U meta tkun se twellet tfakkarni ftit x'ġara eżatt imbagħad. Imbagħad għalli baby waqaf jikber, għalli irid jitwielet. So dħalt l-isptar, wellet waħdi, kollox waħdi. Kont waħdek. Kont waħdi. Wellit waħdek. Wellit waħdi, iva. U għamilt 2 days miegħu tellewni ġo kamra Bader soħra kallu bil-baby ma ġembom u tije baby qiegħed l-ITU. Dik ukoll kera. Ta' kemm wellit? 37 weeks kellu xi wellit. Imma niġġajt li waslu ta' 37 weeks. U mbagħad meta twieled? Imbagħad meta twieled qalu li tista' tmur id-dar. Tista' tmur id-dar, tara id-dar tiegħi Malta kif ħammur id-dar. U rranġajt u ġat mort noqgħod tant is-sorrijiet u bdejna l-vjaġġ. Lura u l-qudiem bit-train, bil-underground, fil-ħodu, Tarbija ta' twelid. No, tarbija l-isptar jeda. Inti? Jien, biex imur ħdej. Saw jaħħalajtu warajja l-isptar. Ibsa, dik ibsa ħafet ħallet tarbija tijak warajk. U ma taħodix miegħek id-dar. Dik vera, dik kisritni l-iktar. Għax tarbija vulnerabli fuq il-magni. X'ħassej dak iż-żmien? Ma qas indiskrivi, ma nista' għax jibsa, ħafna jibsa, minn ikun jgħaddi minna jifmek. Jibsa, ħafna. Bżajt li titilfu r-Ryan. U daqqa per eżempju murad jgħidu li kellna lejli besta kiena ħajmut jew
kellna li tajjeb, dejjem nistenna xi ħaġa kera, fimt? Mbagħad wasal f'punt li da ma stax jgħix iktar hekk, irridu joperaw. So mbagħad immuvjajna ġa sptar ieħor, ġa Gox, u hemmhekk operaw, mbagħad hemmhekk tawni accommodation ħdej. Bat immuvjajt kollox manti s-sisters, għalem, bdejt noqgħod ħdejh. U kemm domt hemmhekk? Hemmhekk domna xahar u nofs, waħdu wkoll hemmhekk. Kelli Patrit jiġu ħdejja dak inħobbu wis. Fakkarni l-xisum Patri Mario. Patri Mario, Patri Joseph, u dak jiġu fejnek mhux wieħed ieħor. Dawk dejjem insemmihom għax jagħmlu ġid kbir dawk il-Patrijiet. Anġli fl-art. U mbagħad għamilt 5 xhur inti. Kollox iwa, mbagħad inżilt bih Malta wara 5 xhur. U rajin kif inhu issa l-baby? Issa tengod, issa babbli ħafna, mela dar bil-ferħ għax tal-ġen jifhem mexi bil-mod, mexi. Is-inti qed li għasek kieku kelli niġi minn kontinenti ieħor miċ-Ċina, wkoll kon niġi għal Malta Community Chest Fund ta' sepora minn hawndex, speċjalment għal klien mikallef pule, għajdli għal fejat li. Għax jiena sibt lajnuna mentalment u finanzjarjament. Kienu hemm għalija. Kienu hemm għalija. Kelli kienu jisom il-backbone tiegħi. Kienu hemm għalija. M'hemmx kelma oħra, għajnuna kbira. Temmozzjona ruħek u tagħti. Ħafna. Ħafna mhux easy, ma mxejna wasalna. Ħobba wisq Claire u ta'. Tista' tagħtani għajek trid, kuxjenza mhux problema, aħna hekk hawnhekk. Xi ġmiel. Proset ta' emozjonali li wkoll. Qabel ngħaddi għalik, Claire, proset ta' daw l-istejjer li kif ħadbikkina ħafna. Hershing u Stefania. Claire meta qalt li għalik qalt li ħud li ħsiebu għax jistħi ħafna. Imma għall-grazza tal-għaw ta' tkellimna morna tajjeb ħafna. Mela, Hershing, inti l-istorja tiegħek milix wisq anqas bħal Tanja. Sena u nofs ilu kanċer fil-ħal li ma tantx huwa komuni, għamilt aktar minn xarej l-Ingilterra l-operazzjoni telat il-mara miegħek kellek tieqaf sena mix-xogħol u għatli it-tbatija kollha li għaddejtu minnha. Spjegali ftitek ma jimpurtax ġara Hershing. Sena u nofs ilu xi ġralek. Ekku, fimni, kont ngħix ħajja normali bħal ħadd ieħor. Ma kont nara dawn il-programmi li llum qiegħed fih jien. Kont ngħid għajantum xaħġa jassa, jow fim taf kif tajt, dak il-ħin titkellem tajt. Illum il-ġurnata jgħata għaddejt minna nafx ġifiri. U għem titħol il-Community Chest Fund, hemm tara il-vera realtà. Meta taddi minn dawn l-affarijiet u sifirt, kelli bżonn insifir ta' balaj. U ovvjament meta s-sifir u tiġi isek storja fuq isek biża, hemm tara l-Community Chest Fund kemm għandek vera bżonnhom. Meta il-partner tiegħi telat miegħi, għamlen dawk ix-xhur miegħi, jitlu spejjeż kbar li inti ma tkunx preparat għalihom, jekk ma tkunx xi bniedem ta' business kbir. Nimmaġina li kont batut ħafna kanċer fil-ħalq. Ovvjament, u mhux bħala uġieħ, ta' iktar biża' meta jgħidulek l-ewwel darba mill-kelma kanċer, il-kelma wkoll tbeżżak. Għax inti l-kelma ta' kanċer x'ħatajt. U kif indunajt? ħanejx, mhux ħanejx, huwa just telat niboċċa f'ħalqi fil-bidu laqas passru li kien kanser, forti kienu jaħsbu li xi ħaġa ta' snin normali. Fatt naraw ritratti hemmhekk kont qiegħed l-isptar. Hemmhekk qiegħed Londra wara l-operazzjoni. U tlajtu malajr ġifieri wkoll. Kollox ta' malajr. U hemm tara l-Community Chest Fund fejn jidħlu għalik mal-ewwel. Immaġina li kont waħdi finanzjarment ma stajx nagħmilha din biċċa xogħol. Għax inti qed li sena domtu jaqaf mix-xogħol. Sena wieqaf mix-xogħol, spejjeż biex titla l-partner miegħi Stefania u ma' enormi. Ġol l-Ingilterra affarijiet mhumiex b'xejn, kulħadd jaf. Flus kbar, U llum kif inti? Illum ingrazzja l-Mulejn ħan ninsab ħafna tajjeb, ovvjament bil-ħidma tal-isptar professuri tagħna l-Maltin ukoll. Jgħat ħafna l-qoddim fejn li kont. Grazzi lilhom lit-tobba ta' Malta u ovvjament tal-Ingilterra x'sibtin barra minn Malta li huma ta' vera wkoll, dawn huma professjonisti jridu jitħallsu bħal ħadd ieħor, immaġina spejjeż kbar barra minn Malta, ħadmu sit-tobba fuq is-sitt sigħat ta' operazzjoni. U kif qed inti, meta tibda tara l-istejjer bħali l-ewwel waħda jien ukoll naħdimhom u nagħmilhom u
u Claire naf kemm ħdemna stejjer flimkien ukoll għax kont naħdem magħha. Meta tiġi fuqek, xatt? Għax inti minn jaf kemm il-darba forsi kontribwejt, ħennejt, għatajt Mhux hekk bħal ħadd ieħor tagħti donation, bħal ħadd ieħor illum naf kemm tiswa d-donation li kont nagħti għax ġejt bżonna jien. U nagħmel appell lil Maltin kollha u hawnċin biex ma jiddejqux jagħtu donation. Għax huwa investiment għall-poplu Malti u hawnċin kollu. Fordiri importanti li Community Chest Fund ma ninsewx. Ejja ma ninsewx għax huwa isu bank għalina qiegħed hemm għalina biex jgħin lil kulħadd. Stefania, inti kont miegħu f'dan il-vjaġġ, inti wkoll batt u pakkjajt ħallejt il-pajjiż u mort miegħu. Kif dejjem jgħidu, ibagħat il-pazjent dejjem, però jibgħatu wkoll tal-madwar. U qed narak ta' prova, milli ma tbagħtija għaddejt minnha. Ovvjament aħna għandna tfal, ġifieri mhux ġast jiena u pakkjajna u tlaqna. Ovvjament qabel tlajna Londra tieħu x-xokk li għandu kanċer. Raġel fl-aqwa ta' ħajtu, it-tfal qed jikbru taf kif, tajt bħal sajjetta fil-bnazzi tiġi fuqek. Mbagħad isek l-appuntamenti, ġiri, isek kont inħossni tieqaf u madwarek dlam biss kont nara, taf kif minn fiħa naqbad. It-tfal, irrid nisset il-jom, ma tax-xogħol, l-appuntamenti tiegħu, appuntamenti l-isptar ġejjin sejrin. Mbagħad tieħu xokk ieħor meta qalulna għandu bżonn jitla' Londra. Għax tajt mela qed jaħbu li xi ħaġa, taf kif isek ma tiġix 100% dak il-ħin qed tirrealizza x'għandek. Imma mbagħad meta sibna l-Community Chest Fund serħunna rasna li għandna fejn noqogħdu, serħunna rasna milli l-isptar li ħankunu huwa vera tajjeb. Taf kif mbagħad qisek wara ftit taċċetta s-sitwazzjoni, din hija s-sitwazzjoni tiegħek, trid tiġġieled għaliha. Min-naħa tiegħi dejjem sabni hemm sa fejn fjena taf kif it-tfal kienu kbar allura fehmu. U xarejn fihom. Tlajna suppost bej 3 to 4 weeks. Jiġifieri laqqas konna pjanat il-ħandumu daqshekk. Imma kellu bżonn u kemm kien hemm bżonn kellna noqogħdu. Fimt? Jiġifieri biex ħalkura qabel stajna nerġgħu ninżlu Malta. Imma meta inti qalet kif qalet is-sinjura, meta inti għandek xi ħadd li qed jibbekkjak. Persuna bħal Claire mhux għax fwiċċa, ma anke titkellem magħha tħoss li vera qed tgħinek mill-qalb. U mbagħad tibda tirrealizza li l-Maltin kollha qegħdin miegħek għax meta qed imorru qed jgħinuna bil-flus tal-Maltin. Jiġifieri kif tajt, ma tibqax tħossok waħdek. Tibda tajt ara. Eżatt. Hawn qegħdin dik hija l-verità. Ma tibqax tħossok waħdek. U mbagħad morna għand is-sisters illi għadna nkuntatt magħhom. Ħelwin dawk is-storji. Ħafna, jiena kont għattilhom qisni ġejt għand ommi. Għax il-ħin kollu għandkom bżonn xi ħaġa. Nakkara dawk is-storjiet insellmulhom vera ħelwin. Jien niftakar darba kont ma' Claire, meta kont naħdem ma' Claire, u kull ma tila għandi Graceberry u ġawni. Qabdet għal ta' sister mur ixxila l-mediċina. Mill-ewwel. U bajt iċċassata. Tħoss u tħedna l-kulħadd. Claire, daw l-istejjer huma sbieħ ħafna, però inti taf, inti naf kemm tara nies jibku, nies iddisprati, naf kemm tħossa lihom, inti kemm ilek għax tlift il-count kemm ilek mal-Malta Community Chest Fund issa? Mill-2009. Ili bil-Community Chest Fund, għax qabel kont fl-uffiċċju tal-President imma nagħmel xogħol ieħor. Mill-2009. Il-Marija, 16-il sena. 16-il sena jiena qatt ma ninsa l-Stephen Camilleri, niftakar Stephen għalli jaħfirlu kien jgħid alla ħares titlaq Claire, darba kien ħaseb li ħad titlaq u niftakar inkwiet kbir kellu, ġifieri u hawnhekk kollha jgħidu kemm tkun hemm għalihom. Claire, dan mhux xogħol inti li tagħmel, inti missjoni li qed tagħmel, għal ħars titħallas dak li tagħmel u tgħid it-telefon ma jaqafx. Ma naħsibx li hemm mod ieħor li tista' tagħmel dan it-tip ta' xogħol fejn qed tara ħafna nies li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet ta' dbatija kbira u li b'xi mod tkun jew indifferenti jew taħdem bis-sigħat stretti ma taħdemx b'dak il-mod, jiġifieri. Li nista' ngħid imma li huwa xogħol li jtik ħafna sodisfazzjon li diffiċli biex tispjegah, jiġifieri
kemm l-istejjer ta' Hershing u ta' Tanja u ta' Baby Ryan ġiri kienu riċenti, imma pereżempju Tanja laqqas kont nafa qabel ma sifret u insertajt kont dal-Ingilterra u s-sisters qalu li hemm din is-senjura li għadha kif ħajkollha baby insomma u qedtilhom nixtieq mur nittawli l-għeda waħda kif qed tgħiduli u kont mort nara ma l-ewwel isna konna nafu l-xulxin imma bqajt ninkwieta fuqha bdejt ngħid Marija Santa ma tafx kif nagħmlu aħna meta jkollok baby jew kulħadd idur miegħek u kull ħaġa li jkollok bżonn li aħna kważi l-estremità li jkollok nies iduru miegħek. U di waħda titteħles waħda post il-bot, titrid tivvjaġġa waħda. Però hemmhekk tibda tara ċertu kwalitajiet li xkultant aħna stess qas inkunu nafu li għandna il-kwalità tal-kuraġġ, pereżempju, il-kwalità il-fidi li kellha Tanja. Hemm affarijiet li mingħajr ma trid tgħid jien qed inqgħod inġibha bi kbira fuq ħmerijiet ta' kuljum. Din vera dbatija u xorta baqgħet jiġifieri tmur kuljum ħdejra jien u mbagħad bidlu l-isptar. Niftakar u mbagħad bdejt ninkwita kif ħadd tagħmel biex tiġi lura baby tat-twelid biex iġġor l-affarijiet 4 xhur u takkumu l-affarijiet. U niftakarni ngħidilha Tanja jekk m'għandekx min jiġi jgħinek li toqgħodx tinkwita. Ġifieri di mhux xogħol, niġi jiena niġi ngħinek u ġġor l-affarijiet għax vera kont moħni fija kont ġifieri imma kellha l-għajnuna ġifieri u Stefania u Hershing ukoll iftakarhom meta ġew l-uffiċċju. Tinduna li bniedem ikun għaddej tara toqol, tarhom konfużi ma jafux ishom fejn ħajatu rashom, ma tkomx fuq xiex tinkwetaw, issa taraw kemm ħassibu min ħajjenkom għax anke is-setup anke il-Dipartiment tas-Saħħa li jibgħat Jiena din xtaqt nispjega forsi nies ma jifhmux. Kif inhi l-għajnuna li tagħti l-Malta Community Chest Fund għal fejster l-istrina ħalli nies jifhmu bil-prattika x'tagħmlu intom. Mela, aħna fejn tidħol il-kura barra minn Malta, so għax hemm diversi għajnuniet li aħna nagħtu, fejn tidħol il-kura barra minn Malta, l-pazjent ikun qed jintbagħat mid-Dipartiment tas-Saħħa, ġifieri mill-isptar ta' Mater Dei barra minn Malta, ġifieri l-pazjent jidħol għalih il-gvern u jħallaslu l-ispejjeż tiegħu, ġifieri l-ajruplan, l-ispiża medika, l-akkomodazzjoni. Aħna bis-saħħa tad-donazzjonijiet tal-Maltin u Lawċin nagħmlu mezz li l-pazjent Malti li jkollu bżonn jivvjaġġa barra minn Malta fl-ebda ħin ma jkun waħdu. Dak lan, jiġifieri sempliċi ħafna. L-istat jgħin lill-pazjent, aħna naraw li l-pazjent waqt li qed jieħu l-kura idum kemm idum fl-ebda ħin ma jkun waħdu għax aħna nafu. Anke tassistu għandu jkun għal xi ħadd li jkun qed jakkumpanjahom. Ġifieri aħna ninħallsu l-ispejjeż ta' xi ħadd li jakkumpanja lill-pazjent. Jiġifieri pereżempju meta Tanja qabel ma weldet kienet hi l-pazjenta, allura aħna għalkemm ma konniex nafuha imma mbagħad wara meta bdejt nitkellem magħha tela qgħidli xi spejjeż għamel it-tifel meta tela miegħek ħalli aħna ngħinuk. Meta mbagħad twieled Baby Ryan li sar il-pazjent sar Baby Ryan, aħna bdejna ngħinu l-ispejjeż ta' Tanja l-akkomodazzjoni meta kellha bżonn, l-ispejjeż tal-ikel, jiġifieri li jkun hemm bżonn. Dejjem lan li l-pazjent ma jkunx waħdu għax aħna nemmnu li il-marit diġà għandu diffikultajiet, taħseb wara barra minn pajjiżu u qiegħed waħdu. Meta tħares lula Tanja, temozzjona ruħek anke sa ma tek titkellem wara għax qed niftar ħaseb qed tmur lura fit-tbatija kbira li għaddejt minnha hu. Pereżempju Kler kif tibgħati. Tan int kollok sew jien aħna għawedi warajk. Kollok bżonn nibgħatli u dik. Diġà ħaġa kbira xi tkun hemm, fejn dik ħaġa kbira ħafna. Għax tgħid, okej, m'iniex waħdi hemm xi ħadd warajja. Hemm l-għajnuna. Fimt? U kien hemm momenti fejn għad kemm nixtieq ma għandi xi ħadd miegħi. Eżatt, imma għalfejn ħantella tfal meta it-tfal għaddejjin bħajjithom minn skola min jaħdem, għalfejn ħajjithom żgħar ukoll u għandek tifla ta' fajfa. Ma l-oħra kbar, għalfejn ħadd jieqaf ħajjithom minn talahom Londra miegħi biex minn ġa sptara għal ieħor. Fimt? Saw l-ħajja rida tkompli għalihom, mhux hekk. Le, ibsa ħafna. Ħafna. Però meta illum għax dal-waqt nibdew nagħlqu, Tanja, dawk li bħalissa għaddejjin minn għandu tfal, minn tfal kalvarju, minn operazzjoni għall-oħra, minn għandu trabi wkoll bħalek, x'messaġġ tgħaddilhom dawn in-nies li tant jaraw toqla kbira, tant jaraw dbatija? Jagħmlu karaġġ u naf li mhux easy, għax mhux easy, imma
tagħmel kuraġġ u titlob lajnuna kif hemm bżonn. Titlob lajnuna tal-Community Chest Fund għax din hemm jgħinu. U l-fidi? U l-fidi part importanti jew kollox. Għax inti tkun isek ħanejdek kif ngħidha. Dajsa fil-maltemp. Isek qasbad ix-xejjer marri tittaqbad mal-fidi jew. U fil-isptarijiet fejn kont kien hemm il-kappell li kien imur nitlob, kien nagħmel ġranet nitlob. X'it-tifel kien ikun flight jew kien ikun mill-Maghrib, qas kien ikun rieqed biġa kbira, fimt? Allura kien noqgħod hemmhekk nitlob u nitlob għall-pazjenti l-oħra. U inti Hershing, min għaddej bħalissa forsi ħaħbar illum waqt jara l-programm. Jew jaf li ħajitla dal-waqt, jew jiena għandu tfal dbatija kbira. X'messaġġ tgħaddilhom Hershing? Biex ma jaqtawx qalbhom ovvjament, ma jindejqux jfittxu l-għajnuna hawnhekk għajnuna kbira, jiena għaddejt minnha, ma jqgħodux jibżgħu jaqtaw qalbhom, ovvjament ma jistħux għax forsi hawn min jistħi wkoll jitlob l-għajnuna. Anke jien fil-bidu kont ngħaddi minnha, kont isni nistħi ngħid ħammu nittallab jew mu minnu xejda. Claire bħalma tafu tiġri warajk, mhux aħna niġri warajha. Claire ġaswa tkellimta ma tiqafx issegwik meta kif titkellem is-sinjura tkun barra, iċċempilnek mhux inti ċempilna. U ħanejt xi ħaġa, Claire ilha 16-il sena taħdem fl-uffiċċju tal-President mal-Malta Community Chest Fund. U ovvjament President għandu terminu ta' 5 snin. Terminu wara terminu, bil-forsi kollu jinbidel President, ma Claire ma tinbidilx. Ġifieri Claire inti l-bastun għalija tal-Malta Community Chest Fund. Appell qasir minn għandek għax ħajkollna nagħlqu. Jiena l-appell tiegħi biex in-nies jiftakru li l-għada tal-miliet aħna ħankunu bit-trasmissjoni bejn nofsinhar u nofs il-lejl. Nifmu li bniedem ma jistax jagħmel 12 sija jara il-television. Però f'xi ħin nitolbuhom jagħtu donazzjoni kemm jifilħu huma hemm ħafna nies, hemm ħafna familji kif rajna li jkunu għaddejjin mid-tbatija u dik naqra sosten tfisser ħafna lihom. Grazzi Claire, grazzi ħafna li ġejt Tanja, grazzi wkoll Hershing u Stefania. Il-Malta Community Chest Fund, l-istrina, l-għada tal-miliet kunu hemm magħna, jiena nkunu wkoll. L-għada tal-miliet kemmu sabiħ li nkunu fl-imkien maqodin b'solidarjetà. Grazzi lid-direttur James Azzopardi l-kru kollu li għandi hawnhekk u anke fl-istudju u segwu wkoll Kuxjenza fuq Facebook u Instagram. U nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Kuxjenza irrot ħajr lil